Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Malta hija impenjata bisħieħ fuq livell internazzjonali biex issaħħaħ is-sigurtà ekonomika. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela fil-Berġa ta' Kastilja hekk kif laqa lil korp akkreditat għal Malta tal-Konsli Onorarji. Il-Prim Ministru sostna l-importanza ta' dan l-istess korp, partikolarment ta' relazzjonijiet bilaterali ta' Malta, ir-rabtiet kummerċjali għall-investiment u għaċ-ċittadini li jsibu ruhom f'sitwazzjonijiet diffiċli. Ħidma tagħkom hija tassew kruċjali speċjalment meta l-assistenza tagħkom ittejjeb il-ħajja ta' dawk li jsibu ruħhom f'sitwazzjonijiet li ħafna drabi ma jkunu xejn faċli għal daqstant il-Gvern Malti japprezza u jirringrazzjakom tal-ħidma tagħkom. Dr. Abela qal li matul is-sena li għaddiet Malta kompli tenfasizza l-importanza tal-bdil kummerċjali u ekonomiċi mal-pajjiżi li dan il-korp jirrappreżenta. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-pedament tas-sigurtà u l-prosperità f'pajjiżna li tirrenja fuq l-ekonomija b'saħħitha. Intqal li tkabbir ekonomiku kien ta' importanza kbira biex jiġu indirizzati sfidi komuni għal ġid taċ-ċittadini, partikolarment fis-saħħa, fl-edukazzjoni, fl-enerġija u f'setturi kruċjali oħrajn biex kulħadd ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Minkejja li l-ekonomija globali qed taffaċċja żminijiet diffiċli, il-Prim Ministru sosta li s-sitwazzjoni ta' Malta hi differenti. Malta hija impenjata bisħieħ fuq livell internazzjonali sabiex issaħħaħ is-sigurtà ekonomika. Dan qed nagħmluh kemm fih dan l-Unjoni Ewropea hekk kif ukoll fl-Organizzazzjoni Dinjija tal-Kummerċ. Huwa ta' pjaċir illi nosservaw li minkejja li l-ekonomija globali qed tkompli taffaċċja żminijiet turbulenti, Malta tinsab ferm minn ta' quddiem fl-isfera ekonomika internazzjonali biex tilqa' għall-isfidi kollha ta' madwarna. Dr. Abela fakkar kif it-tbassir ekonomiku għal pajjiżna din is-sena u l-ogħla fl-Unjoni Ewropea u bekk qegħdin f'pożizzjoni ta' vantaġġ mill-opportunitajiet preżenti f'diversi setturi avvanzati. Aċċenna għal fatt li Malta għandha storja ta' suċċess li tattira investiment dirett barrani f'setturi li jservu bħala vetrina għal teknoloġiji ġodda fir-reġjun tal-Mediterran. Ġie mfakkar ukoll kif Malta se tkompli sservi bħala membru tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda bil-Presidenza li jmiss tkun f'April li ġej, kif ukoll hekk kif Malta għandha l-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE. Sa dan it-tant aktar kmieni il-President ta' Malta George Vella laqa lill-istess Konsli Onorarji fil-Palazz fil-Belt.